Serata għal-kwiet fil-pjazza ta' Buġibba u fost il-ħbieb għal Enzo Cestaro u ibnu Giampiero inbidlet fit trawma. Enzo ilu jgħix pajjiżna l-aħħar 4 snin fejn jaħdem u kien involut f'numru ta' klabs tal-futbol lokali. Iżda dak li seħħ is-sibt li għadda qatt ma stenna li seta' jiġri f'pajjiżna. Waqt li kien qed jieħu l-kafè u ibnu jilab ftit metri biżbot, Enzo ra lil Giampiero ta' 10 snin jaqla xeba xejn b'xejn minn dik li jsejħilha bħala gang ta' tfal Serbi u Maltin tal-istess seta ta' ibnu. Io ho visto che si sono avvicinati un gruppo di Rajt grupp ta' tfal ta' etajiet bejn l-10 u 12 sena javviċinaw lill-libni, ippruvaw jihdulu l-mobile u offra rezistenza. Kien hawn li qabduh u xeħtuh mal-art fejn qabdu jtuh bil-ponnu bis-sieq. Intervjenejt immedjatament imma laħqu ħarbu minn din it-triq. bambini sono scappati da questa parte, questa zona qua. Minħabba x-xeba li qala, Giampiero kellu jittieħed għal-kura għal daqqiet f'rasu u f'ġismu. Dawk li raw il-każ iseħħ jiddiskrivu xjena ta' vjolenza bla preċedent minn dawn it-tfal ta' età ta' madwar l-10 snin li meta raw li Giampiero mal-art komplew ituh bla ħniena, inkluż daqqiet ta' sieq. Kollox seħħ f'temp qasir ħafna tant li sakemm Enzo avviċina lill-ibnu l-aggressuri kienu diġà ħarbu. Sidien ta' stabbilimenti fil-qrib iddikjaraw li l-kameras tas-sigurtà tagħhom ma jaħdmux, xi ħaġa li qed tagħmilha diffiċli biex it-tfal ikunu identifikati. F'rapport lill-pulizija, it-tifel iddikjara li t-tfal l-oħra li qabdu jtuh ħasbu li kien qed jieħu ritratti tagħhom. Aktarx li din biskuża biex dawn ippruvaw jisirqulu l-mobile meta ma rnexxilhomx kisruhulu. Ma al di là dei danni fisici, lo spavento, diciamo. Lilin mid-danni fiżiċi u l-qata ninsab dispjaċut wara li rajt tfal ta' din l-età jaġixxu b'tant vjolenza lil tifel daqshom. U dan li weġġani li l-ment tiegħi mhux daqstant fil-konfront ta' dawn it-tfal imma lix nixtieq li tfal kollha kemm dawk Taljani u oħrajn ikunu protetti. A far sì che tutti i bambini siano tutelati, sia quelli italiani sia quelli stranieri. Minkejja li jibnu baqa' traumatizzat tant li nfaqa' jibki meta rritorna lejn l-istess post fejn seħħ dan kollu, Enzo jibqa' jitkellem bi gburija u b'rispett għal Malta u l-Maltin illi dejjem laqgħu f'pajjiżna. Io sono italiano, vivo Jien Taljan ili ngħix u naħdem hawn għal 4 snin, naf li l-Maltin u naf li intom poplu ċivili. L-aqwa ħbib tiegħi huma Maltin u nħobb din il-gżira. Għalhekk li l-kummenti tiegħi mhux akkuża ma' appell għal sorveljanza aħjar u edukazzjoni aħjar fil-konfront ta' tfal diffiċli bħal dawn. ragazzi, tra virgolette, un pochettino difficili. Jidher li każ simili ta' aggressjoni mill-istess grupp ta' tfal seħħ ukoll ftit jiem qabel fuq tifel ieħor illi wkoll kellu bżonn jingħata l-kura. Min għandu xi informazzjoni dwar min jistgħu jkunu dawn it-tfal li aggredew lil Giampiero huwa mitlub jagħmel kuntatt mal-pulizija anke jekk b'mod anonimu.